Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nkomplu nirrifletti fuq il-konsagrazzjoni tagħna nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija skont it-tagħlim ta' San Luigi Maria de Montfort fil-ktieb tiegħu li jitratta propju d-devozzjoni vera li Marija. Illum sejrin naraw daqsxejn ftit il-frott tal-konsagrazzjoni tagħna meta aħna nikkonsagraw lil nfusna lil Ġesu permezz ta' Omna Marija. Rajna diversi aspetti tat-tagħlim li jagħtina Montfort, illum se naraw il-frott, xi frott tħalli del-konsagrazzjoni fina dejjem meta aħna ngħixuha fl-ispirtu ta' dak li jallimna Montfort. L-ewwel ħaġa Montfort jgħid li Marija turi l-imħabba tagħha lil dawk li jikkonsagraw ruhom lilha. Marija tħobbhom għax hija ommhom, jgħid Montfort, u tħobbhom bi gratitudni għax huma jħobbu anke b'imħabba sinċiera. Tħobbhom għaliex huma maħbubin minn Alla. Tħobbhom għax huma konsagraw lilhom infushom kollhom kemm huma lilha. L-imħabba ta' Marija, jinsisti Montfort, tisboq l-imħabba tal-ommijiet kollha u tisboq ukoll l-imħabba tagħna. Għax l-imħabba ta' Marija hija mħabba tenera u hija mħabba li turi lilha nfisha anke b'mod prattiku. Hekk Marija għal dawk li huma tagħha ma tħobbhomx b'mod hekk flajru b'mod spiritwali biss, però tħobbhom anke b'mod li huwa effettiv iħalli l-frott fil-ħajja tagħhom. U Montfort jagħti dawn l-eżempji ta' kif l-esperjenza tiegħu fit-tagħlim tiegħu, fit-talb tiegħu għaraf li Marija tħobb il-dawk li jikkonsagraw lilhom infushom lilha. Jgħid li Marija tassess biex tkabbar l-interessi tagħhom ħalli tollihom u tagħnihom fil-grazzja. Marija tinterċedi għal dawk li huma tagħha sabiex jiżdiedu jikbru fil-grazzja ta' Alla. It-tieni mod kif Marija turi l-imħabba tagħha Montfort jgħid li hija tagħtihom parir tajjeb billi tispirhom jew direttament jew inkella permezz tal-anġli li jkunu kuntenti ħafna jaqdu lil Marija. Marija s-sultana tal-anġli. Montfort jgħid li dawk li huma ta' Marija, Marija tibgħat l-anġli li hija l-patruna tagħhom biex jispiraw inebħu lil dawk li huma ta' Marija kif għandhom jimxu. Allura dawk li huma ta' Marija b'dil konsagrazzjoni għandhom jistrieħu fuq il-gwida ta' dil-Omm tagħna tas-sema. It-tielet mod kif Montfort jgħid Marija tħobb il-dawk li huma tagħha hija billi jaġġelhom imutu għal bniedem il-qadim, jiġifieri jinżaw mill-ġibtiet ħżiena u r-rabtiet madnub, mill-impuritajiet, l-irbit ma' persuni jew oġġetti li mhumiex tajbin fil-ħajja dak li jkun. Però mhux biss din il-ħelsien li Marija tgħinhom jakkwistaw, imma hija tippreparahom fl-istess ħin biex jogħġbu lil Alla u jkabbru glorja ta' Alla. Mela l-imħabba ta' Marija tur infisha billi tmexxina fit-triq tal-Dusija f'kelma waħda. Mod ieħor kif Marija tħobb il dawk li huma tagħha, ir-raba' mod, Montfort jgħid hija billi tagħmilhom denji biex jidhru quddiem il-missier billi tlibbishom il-Ġesu. Dan tagħmlu billi tgħaddilhom il-virtujiet u l-grazzi meħtieġa. Issaħħaħhom u tgħinhom fil-missjoni tagħhom għas-salvazzjoni tal-irbieħ. Tlibbishom bil-merti u l-virtujiet tagħha stess. Kemm sabiħek Marija li l-Immakulata Konċizzjoni taqsam ma' dawk li huma tagħha l-istess virtujiet tagħha. Jekk nistgħu npoġġuha b'mod sempliċi iktar milli poġġiha Montfort hija li tħobb il-Ġesu bl-istess qalb ta' Marija li fiha kull virtu tal-Ispiritu Santu. Marija taqsam l-interjorità tagħha dak li hija stess ma' dawn l-ulied tagħha. U l-ħames mod li Montfort jgħid Marija turi l-imħabba tagħha hija billi hija taqla l-barka tal-missier fuqhom biex jagħnihom b'kull ġid materjali u spiritwali. Hi tagħmilhom sidien fuq il-midinbin f'din id-dinja u fil-ħajja ta' dejjem, anki jekk mhux dejjem jidher f'din il-ħajja. Sabiex Alla jbierek il daw kollha illi iberkuhom. Hekk din tfakkarni fil-parabola ta' talenti meta Ġesu lil dawk propju li ħadmu talent tagħhom jistidilhom biex
jkollhom aktar. Marija l-istess dawk li huma tagħha li jħadmu l-grazzja tal-Alla fihom tistidinhom biex huma jsaltnu magħha u bina Ġesu fuq l-oħrajn, fis-sens li jkunu għaddejja tal-oħrajn. Bit-talb tagħhom fuq dil-art u wara dil-art bħal huma l-qaddisin u bil-ħidma apostolika li huma jwettqu fuq dil-art u anka fil-ħajja ta' dejjem. Il-qaddisin mhumiex biss fil-ġirna jħobbu l-Alla, imma l-qaddisin jħobbu lilna wkoll għax il-kmandament tal-imħabba huwa wieħed. Fil-ġenna ma nifqux naħdmu għall-glorja tal-Alla. Fil-ġenna għandna iktar possibilità biex naħdmu għall-glorja tal-Alla. It-tieni frott eżistijej tal-konsagrazzjoni ta' nfusna lil Marija mela l-ewwel wieħed skont Montfort huwa Marija turi l-imħabba tagħha. It-tieni huwa Marija ssir il-provvidenza. Marija tipprovdi kollox il-dawk li jikkonsagraw lilhom infushom lilha. Bħala dik li tqassam il-grazzi ta' Alla fl-imħabba tagħha li dawk li jikkonsagraw ruhom lilha bħala l-sira tagħha kif konna spjegajna, Marija tipprovdilhom dak li hu meħtieġ għal ruħu l-ġisem. Mela dawk li jikkonsagraw ruhom lil Marija biex ikunu ta' Ġesu għandhom ifittxu mingħand Marija li tipprovdi dak li hu meħtieġ. Mhux biss f'dak li hu spiritwali, imma anki f'dak li huwa materjali. Għandhom isserħu rashom minn dillhom, għandhom jitolbu kollox lil dillhom. It-tielet ħaġa, tielet frott huwa li Marija tmexxihom u Marija tigwidhom. Montfort jinsisti li Marija tmexxi u tigwida lil dawk li huma tagħha li jbina Ġesu. M'hemm l-ebda biża' li l-iben veru ta' Marija se jkun imqarraq minn spiritu ħażin jew jaqaf xi ereżija. Fejn tmexxi Marija m'hemmx post tax-xitan u l-qerq tiegħu jew għall-eretiċi bit-qarriq tagħhom. Iben li huwa obbedjenti lejn Ommu Marija ma jitlifx it-triq tiegħu lejn l-eternità. Araw xi sbuħija tħalli dil-konsagrazzjoni. Marija taħtafna ħanidu hekk ta' minna tagħha ħalli toħodna Ġesu għax aħna nixtiequ meta nkunu tajna l-nfusna lilha. Tmexxina u tigwida. Jiġifieri takkumpanjana fit-triq. Jekk tarana niżbaljaw żgur li se tipprovdina persuni li jpoġġuna lura fit-triq tajba, it-triq ta' bina Ġesu. Ir-raba' aspett tal-frott li tħalli il-konsagrazzjoni Montfort jgħid Marija tiddefendi u tħares il-dawk li jikkonsagraw ruhom lilha. Hija tiddefendihom u tħarishom mill-edewwa tagħhom. Hija ddawwarhom bil-qawwa kollha tagħha u timxi magħhom bħala eżerċitu imħejja taqbida. Dawn l-uliet u l-sira tagħha m'għandhomx għax jibżgħu meta jafu li jinsabu mdawrin b'dillhom u sultana. Marija ssir il-protezzjoni eżistijej. Marija tipproteġi, kulhom tipproteġi l-ulieda. Aħseb wara Marija. Marija ħad tipproteġina meta nkunu tagħha, tipproteġina mid-dnub, tipproteġina mill-ħażen, tipproteġina mix-xitan. Il-ħames frott illi Montfort jgħallem li dil-konsagrazzjoni tagħna lil Marija tħalli fina hija li Marija tinterċedi għal dawk li huma tagħha. Tinterċedi għalihom quddiem bina Ġesu. Hija taqgħadhom b'rakbta aktar intima ma' bina Ġesu. U tassess fuq dil-laqda biex tara li jibqgħu dejjem maqudin ma' bina Ġesu. Hekk Marija eżistijej Montfort dak li qed jgħidilna huwa li isma' ma' dawk li joffru l-infushom li jkunu l-sira ta' mħabba għal Marija. Marija mhijiex se tinsihom, Marija mhijiex se twarabhom, Marija mhijiex se tabbandunhom, Marija se taħdem għalihom, Marija se tkun magħhom. U dan l-frott il rajna Marija tħobbhom, Marija tipprovdi, Marija tmexxi, Marija tiddefendi, Marija tinterċedi. Montfort ukoll, daw se jkunu l-aħħar riflessjonijiet tagħna mit-tagħlim ta' Montfort, ikompli jispjega l-effetti li din il-konsagrazzjoni tħalli fir-ruħ li tgħixha
b'mod sħiħ dil-lotja, dil-konsagrazzjoni. L-ewwel effett li Montfort jgħid li dil-konsagrazzjoni tħallija l-arfin tagħna nfusna. Xi fisser dan? Bid-dawl tal-Ispirtu Santu permezz ta' Marija dawk li huma wlieda u l-sira tagħha fl-imħabba jarfu lilhom infushom l-ewwel ħaġa, jarfu kemm huma dgħajfa u kemm hija mħassra in-natura tagħhom. Jarfu l-inkapaċità tagħhom li jagħmlu xi ħaġa tajba jekk ma jkollix il-bidu tagħha falla. Marija taqsam magħhom l-istess umiltà tagħha f'kelma waħda li twassal biex imaqdru lilhom infushom fis-sens dak li qal Ġesu mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U allura eżistijej, Marija tpoġġina fil-verità. Dil-konsagrazzjoni tpoġġina fil-verità, tkisser minna s-supervja li naħsbu li aħna kapaċi bil-qawwa tagħna biss. Ċertament il-mulej podda ċerta ħiliet fina, natura tagħna għandha affarijiet tajbin. Però waħedna le, għandna bżonn il-grazzja tagħha. Għandna bżonn nemmnuha dina għax din hija l-verità li urina Ġesu. U Marija turina li għandna bżonn il-Ġesu. Allura turina id-djufija tagħna, turina il-limitazzjoni tagħna, turina ix-xejn tagħna. Marija, effett ieħor li tħalli il-konsagrazzjoni fira, Montfort jgħid li Marija tina sem fil-fidi tagħha. Marija taqsam il-fidi tagħha ma' wlieda. Il-fidi ta' Marija jgħid Montfort hija kollha maħabba, qawwija, penetranti. Hija fidi li tikkonverti l-midinbin u tikxef il-qerq ta' Satana. Kemm sabiħa hekk li ċ-xkejknin jarfu jaqsmu mill-fidi tal-kbar. Issa Marija hija kbira xi għaliex kien waħda fis-sadna tagħha kif jgħidilna Ġesu stess. U din il-fidi għamja ta' Marija li nistgħu npoġġuha mal-lista ta' nies li litra lil Lut issemmi meta jibda minn Abraham, minn Abel, ta' daw in-nies tal-fidi meta jgħid in-nies fl-antik oġbu l-Alla minħabba l-fidi tagħhom, Marija oġbot l-Alla minħabba l-fidi tagħha. Kif għaltilha Elisabetta ħinja dik li emnet kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. U allura eżistijej. Marija li għandha fidi li toġob l-Alla taqsama miegħek meta inti tkun tagħha. Kemm sabiħa li it-talba li għamlu l-appost li jiena mulej nemmen li fin-nuqqas ta' fidi tiegħi it-talba li talab dak ir-raġel. Aħna nistgħu nduru lejn Marija u ngħidulu mulej, aħna għandna nuqqas ta' fidi mmaġejna bil-fidi ta' Marija fil-qalb tagħna. Kemm sabiħa dik il-fidi li Marija kellha li ġallita tibqa' sikta fuq is-salib, ġallita tobdi u tobdi fis-skiek l-Anġlu Gabriele. Dik il-fidi illi waslita biex titlob il-Ġesu għal-miraklu fit-tixtakana. X'fidi sabiħa għandha dil-lom tagħna tas-sema. It-tielet effett eżistijej li dil-konsagrazzjoni tħalli ġewwa fina Montfort jgħid hija il-grazzja tal-imħabba safja. Għaliex, għax Marija tneħħi mill-qalb tal-uliet u l-sira tagħha il-biża u l-egoizmu u sawa fihom imħabba mimlija qawwa, ġenerożità u umiltà. Melek rajna li wieħed mill-effetti huwa li Marija taqsam il-fidi tagħha ma' wlieda, Marija taqsam ukoll l-imħabba tagħha ma' wlieda. Issa meta nifhmu li Marija hi l-Immakkulata Kunċizzjoni, allura eżistijej, meta nifhmu dan, nifhmu li Marija tħobb il-Ġesu b'imħabba safja. M'hemmx imħabba umana l-Ġesu ikbar minn dik ta' Marija, fejn il-qalb umana u l-Ispirtu Santu jippenetraw il-xulxin u jsiru verament imħabba umana divina għal Kristu mingħajr teba, fejn il-qalb immakkulata u l-Ispirtu Santu faqda ta' switch mistiku fl-imkien iħobbu lil Ġesu b'imħabba vera. Marija iddaħħalna f'dil-laqda tal-imħabba bejn qalba u bejn l-Ispirtu Qattis. Kemm sabiħa għal min ġarraba. Kemm għandu jixtieqha min jixtieq iħobb il-Ġesu li jħobbu b'din il-qalb tenera ta' ommu. Ir-raba' effett li Montfort jgħid li dil-konsagrazzjoni tħalli hija fiduċja kbira f'Ġesu u f'Marija. Marija tnissel f'dawk li jkunu konsagraw ruhom lilha nfisha fiduċja għamja f'bina Ġesu. Fiduċja għamja, mela naraw li l-effetti li
dil-konsagrazzjoni tħalli fina huma dak li hu Marija ħalejtek taqsmu magħna, taqsam magħna l-fidi, taqsam magħna l-imħabba, taqsam magħna din it-tama, dal-virtwit teologali, dil-fiduċja. Il-fiduċja sħiħa li Marija kellha bħala ċkejkna tal-mulej, bħala l-qaddejja tal-mulej. U allura dawn iċ-ċkejknin li huma ta' Marija ma jersqux lejn Ġesu waħedhom imma permezz tagħha, bil-fiduċja tagħha. Hija tlibbishom bl-istess merti tagħha. Marija tingħata kompletament lilhom biex tbattilhom lura l-fatt li huma kompletament tagħha. Allura jkollhom dil-fiduċja sħiħa li dellhom magħhom. U għandhom fiduċja inqas fihom infushom dawk li jkonsagraw ruhom lil Marija u l-Ġesu u aktar fiduċja falla permezz ta' Marija. Jafdaw aktar l-Alla, mhux il-qawwa tagħhom, imma l-qawwa tiegħu. Il-ħames effett li Montfort jgħid li dil-konsagrazzjoni għandha fina hija komunikazzjoni tar-ruħ mal-Ispiritu ta' Marija. Xi fisser biha? Ifisser dan. L-Ispiritu ta' Marija jieħu post l-Ispiritu ta' dawk li jikkonsagrawhom ruħhom lil Marija biex Marija tanni l-manifikat tagħha u tfaħħar lill-Alla fihom u permezz tagħhom. Dan huwa t-tagħlim ta' San Ambroġ meta jgħid ħalli l-Ispiritu ta' Marija ikun f'kull wieħed u waħda minna biex jigglorifika lil mulej u jfaħħar l-Alla. Meta l-Ispiritu Santu jsib dan l-Ispiritu ta' Marija fl-erwieħ, jinżel bil-qawwa kollha tiegħu u jimlihom bid-doni tiegħu. Montfort jaqbad ħafna ma' dan it-tagħlim ta' San Ambroġ wieħed mill-missieri tal-Knisja u emnu b'mod sieħ, letteralment. Hekk Marija tfaħħar l-Alla permezz tagħna. Aħna niħtlu fil-manifikat ta' Marija. It-tifħir tagħna jkun maqut ma' tal-Madonna u tal-Madonna ma' tagħna li jitfaħħar il-Ġesu permezz tagħna meta aħna nkunu kompletament tagħha. Kemm hija sabiħa. Nerġa' ngħid għal min jixtieq jidħol f'din l-intimità u f'din il-verità lejn Ġesu permezz ta' Marija. Is-sitt frott illi Montfort jgħidilna li jħalli dil-konsagrazzjoni, is-sitt effett, hija li Marija tnissel lil Ġesu fl-erwieħ. U Montfort jispjega għal darb'oħra b'dan il-mod, jgħid il-frott ta' Marija fir-ruħ, dak li Marija tħalli fir-ruħ tagħna huwa bina Ġesu. Marija hija l-post fejn il-qaddisin huma ffurmati u huma mogħtija s-sura ta' Ġesu. Montfort jinsisti li l-qaddisin jiġu ffurmati f'Marija. Marija hija l-forma ta' Alla, magħmula biex tifforma bnedmin jixbħu lill-Alla. Hawnhekk Montfort jispira ruħu mit-tagħlim ta' Sant Wistin meta l-Marija jgħidilha il-forma ta' Alla. U Montfort hawnhekk jagħmel differenza bejn skultur illi jonqox immaġni u bejn forma. U Montfort jgħid b'differenza minn skultur li jnaqqax biha, kull miġi mixħut ġod il-forma divina jiġi ffurmat malajr f'Ġesu u f'Ġesu fih. Bekk wieħed ma jintilifx fuq il-kapaċità tal-iskultur imma fuq il-perfezzjoni tal-forma. Bħalma fil-forma jintefa' biss dak li huwa likwidu, hekk min jagħmel din il-konsagrazzjoni jrid imuta lih innifsu biex jintefa' fil-forma divina li Marija. Meta aħna mmutu għalina nfusna u ninaqdu ma' Marija, allura dak li se joħroġ minna, dak li aħna se nsiru se jkun Ġesu, għax Marija hija l-forma ta' Kristu. Kemm hija sabiħa. Marija hija l-forma ta' Kristu. Meta aħna nitwaħdu daqshekk ma' dil-lowm tagħna tas-sema, il-frott tagħna se jkun Ġesu. Il-bidla tagħna ssieħa fih. Dan huwa l-erf li Alla jagħti ċkejknin eżistew. U l-aħħar effett, u hija l-aħħar ħaġa li se nieħdu mit-tagħlim ta' Montfort nagħlqu biha dawn il-katekeżijiet li għamilt fuq il-konsagrazzjoni tagħna lil Marija u l-Ġesu, jgħid illi dil-konsagrazzjoni l-effett tagħha tkun li tagħti glorja kbira lill-Alla. U Montfort jagħti dawn ir-raġunijiet għax din il-konsagrazzjoni tagħti glorja kbira lill-Alla. X'inhuma? Jgħid
Il-konsagrazzjoni l-ewwel twaslek biex tagħmel kollox permezz ta' Marija. U għalhekk tpoġġi fil-ġemp l-intenzjonijiet tiegħek u tidħol dejjem fl-intenzjoni ta' Marija. Meta tagħmel xi ħaġa, inti qed tagħmilha permezz ta' Marija, kull ħaġa, mhux biss l-affarijiet spiritwali, imma anke l-affarijiet materjali. Allura Marija ddaħħal kollox fl-intenzjoni tagħha. It-tieni raġuni għaliex tagħti glorja kbira l-Alla għaliex twaslek biex fl-umiltà kollha ma torbotx fuqek imma fuq id-dispożizzjoni ta' Marija biex tersaq lejn Ġesu u biex titkellem miegħu. Ma torbotx fuq il-qawwa tiegħek, fuq jekk int tafx titlob jew int ma tafx titlob, jekk int tafx kif tirrelata ma' Ġesu jew ma tafx, ma tingħaqad ma' Marija u tħalli lilha fl-ispirtu tmexxejki esperjenza reali għal min daqa. It-tielet raġuni għaliex tagħti glorja l-Alla għax twassal biex Marija tilqa' l-offerta tal-imejjel tagħna u toffrihom hija stess lil bina Ġesu. Dak li aħna nagħmlu Marija twasslu għand Kristu, allura żgur ikun għall-glorja tiegħu. Hija tippurifikah is-saffieħ minn dak li dnub mill-ġimla tagħna l-ħażen mid-djufija umana tagħna. U fl-aħħarijiet Marija twassal biex il-ħsibijiet li nerfu lejn Alla jitwassalhom lejn Alla. Meta hija tkun imfaħra jew onorata, huwa Alla li jkun imfaħħar għax Marija hija orjentata kompletament lejn Alla. Meta aħna b'xi mod infaħru u nirringrazzjaw il-Marija, Marija x'tagħmel? Tfaħħar l-Alla. Meta Elisabetta faħret il-Marija, imbirka inti fost in-nisa għaltilha. Marija x'għamlet? Faħret il-Alla, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Hekk jiena nimmaġina li meta aħna nitolbu Rużarju l-Madonna xi tkun qed tagħmel? Tkun qed tfaħħar l-Alla. L-istess meta Elisabetta selmitilha, Marija faħret l-Alla. Meta aħna nselmula bl-Ave Marija, tkun qed tfaħħar l-Alla. Araw kif relazzjoni tal-Marija isservi biex tagħti glorja kbira lill-Alla permezz tagħha. Eżisti dan it-talim li tagħna Montfort huwa t-talim li hija approvat il-Knisja u l-Knisja tijunna bħala triq Marjana fil-Knisja, għal-mod kif aħna nistgħu ngħixu l-aqda tagħna ma' Marija li twassalna faqda sieħa l-Ġesu. Din il-konsagrazzjoni lil Ġesu skont it-talim ta' Montfort permezz ta' Marija hija konsagrazzjoni li tat lill-Knisja qaddisin kbar. Biżżejjed insemmu lil Ġwanni Pawlu Tieni fi żminijietna. Il-Madre Teresa, il-Patri Piju, kollha nies li jgħixu din il-konsagrazzjoni lil Marija, mhux biss bħala qatt, bħala talba, imma bħala spiritwalità fir-ruħ tagħhom, il-mod kif huma verament saru kompletament Ġesu permezz ta' Marija. Jien nagħmlilkom stedina, nistiednek, itlob ara l-mulej u xi sejjaħlek li tkun kompletament tiegħu permezz ta' ommu Marija. Montfort jissuġġerixxi li insibu festa tal-Madonna li wieħed iħejji ruħu għalija anke biqrara bis-sagrifiċċji bil-penitenza. Jagħmel jiem ta' preparazzjoni u jagħti anke l-jiem ta' preparazzjoni wieħed x'għandu jagħmel fihom sabiex iħejji ruħu ħalli joffri lilu nnifsu kompletament lil Ġesu permezz ta' Marija jagħmel din il-konsagrazzjoni. U anke ta' konsagrazzjoni partikolari sabiex wieħed ikun jista' jimxi ma' dan il-kliem tagħha li tesprimi din l-ispiritwalità kollha li tkellimna dwarha. Hekk aħna f'komunità fi fraternità ċkejkna li hekk ta' fil-bidu dal-aħħar xhur tagħha l-Apostli u d-Dixxipli Franġiskani ta' Ġesu u Marija għamilna mixja dwar din il-konsagrazzjoni, għamilna jiem ta' preparazzjoni anka ftit differenti minn dak li għati Montfort imma ispirati mill-istess tal-jiem tiegħu u wasalna biex għamilnija il-konsagrazzjoni wkoll ta' nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija u nista' ngħid illi hekk fl-Apostli u d-Dixxipli Franġiskani ta' Ġesu Marija hija fraternità ġdida li nibteda l-aħħar Malta qed tħalli frott sabiħ jalla jekk il-mulej sejħilkom għal din il-ħajja, għal din l-ispiritualità, tħalli frott fil-ħajja tagħkom, kif qed tħalli frott f'dil fraternità tal-Apostli u d-Dixxipli Franġiskani ta' Ġesu u Marija. Jekk tagħmlu dan, il-mulej jagħtikom islim.